Il-Ministru responsabbli mill-Politika Soċjali Michael Falzon qal li l-pensjonanti se jerġgħu jibbenefikaw minn żieda oħra fil-pensjoni dik ta' 10 euro fil-ġimgħa li tinkludi l-aġġustament tal-għoli tal-ħajja. Dan wara li fl-aħħar 10 snin żidiet konsekuttivi waslu biex il-pensjoni titla' b'aktar minn 70 euro fil-ġimgħa. Fl-istess waqt, fakkar kif se jkun hemm titjib speċifiku għal kategoriji differenti ta' pensjonanti fosthom dawk imwilda qabel l-1962. Waqt żjara fid-Djar tal-Anzjani akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġużgalja, il-Ministru Falzon qal li l-pensjonanti kollha se jibqgħu eżenti mit-taxxa sal-ekwivalenti tal-pensjoni massima. Minn barrek, madwar 7,000 romo se jibqgħu eżenti u se jgawdu wkoll minn żieda addizzjonali ta' 3,50 euro fil-ġimgħa, filwaqt li romo l-bitfall se jibbenefikaw minn allowance ta' 10 euro fil-ġimgħa għal kull wild sakemm jilħqu l-età ta' 23 sena. Budget bruħ soċjali qawwija. L-impenn soċjali huwa ċar f'dan il-budget jekk ninsemmi biss il-pensjonanti qed nitkellmu fuq il-11 iż-żieda konsekuttiva, żieda b'saħħitha ta' 10 euro fil-ġimgħa, dik ħajħodha kulħadd u mbagħad għandek pensjonanti oħrajn li ħajgawdu minn benefiċċji oħrajn. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva semma miżuri ġodda li se jtejbu s-sitwazzjoni finanzjarja ta' koppji anzjani li jkunu qed jirċievu kura fid-Djar tal-Anzjani, inkluż fir-Residenza San Vincenz de Paul. Dan hekk kif koppji li tnejn ikunu residenti fid-Djar tal-Anzjani mis-sena d-dieħla se jibdew jikkontribwixxu bejn 50% u 70% midħul tagħhom, flok bejn 60% u 80%. Ġużgalja semma wkoll iż-żieda fir-rata ta' sussidju tal-iskema Home Helper of Your Choice fejn se jiżdied is-sussidju minn 9 euro għal 10 euro fis-siegħa. Waqt li dak li jingħata lill-anzjani li jimpjegaw carer se jiżdied b'500 euro u se jilħaq 9,000 euro fis-sena. U qal li dawn il-miżuri juru b'mod ċar l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani kemm dawk li jgħixu fil-komunità kif ukoll dawk li jinsabu fl-istituzzjonijiet. Raw ukoll investiment li ma semmix il-bieraħ fil-budget fid-Djar tal-Anzjani. Jiġifieri qed nitkellmu d-Dar tal-Anzjani tal-Bormla u d-Dar tal-Anzjani tal-Imsida li s-sena d-dieħla kil-bambini li nibdew naraw il-bini tagħhom għax it-tender ġie award li tħallkom il-qudiem.